Jekk il-palna tafx qed jiġri għal-ġurnat sal-aħħarnet skur li smajt raħħal problema dik tal-terra tal-ambjent din ta' sew grisi mill-akbar hemm bżonn kulħadd joqa' taħtem aħna l-kull idea waħda dik li nħarsu sew l-ambjent jinqered u ninqerdu aħna qed għalilna dak l-esperts bla l-ambjent favorit tiegħek ejt kif tista' tgħix kuntent ejjew flimkien ejjew flimkien ejjew flimkien ejjew flimkien inħarsu l-ambjent jien inħobb l-ambjent tad-discos dak xejn skopu ftit il-bit dak kif dawn iduru jtef kif nifrikja f'dak il-bit kif niftaħlu dak l-istereo ħallih igerger min irid jien inħobb l-ambjent tal-festi l-off tan-narġa sema wrat bit-titħid duħan jinbidlu dak il-flus li nkun ġemmajt x'atmosfera f'dik il-foga bil-mortali jeżular ejjew flimkien ejjew flimkien ejjew flimkien ejjew flimkien inħarsu l-ambjent jien inħobb l-ambjent tal-arja fil-kampanja f'dak il-ftuħ b'dak is-senser kif nisfoga kull asfur kif indabbu jiena sħab il-kalċaturi l-ambjent nafu ingawdu aħna l-kull idea waħda dik li nħarsu sew l-ambjent jinqered u ninqerdu aħna hekk għalilna dak l-espert bla l-ambjent favorit tiegħek ejt kif tista' tgħix kuntent ejjew flimkien ejjew flimkien ejjew flimkien ejjew flimkien inħarsu ejjew flimkien ejjew flimkien ejjew flimkien ejjew flimkien inħarsu l-ambjent Sinjuri Vince Fabri u l-band ta' Spiteri Lukas. Grazzi ħafna. X'atmosfera. X'atmosfera tidħol eżatt mat-tema tagħna x'illum qed nittrattaw żewġ deċenji il-mużika rock and roll assoċjata mal-50s u nista' ngħidlek mhux xi sigriet li hawnhekk kulħadd jisfen. Iva, ħadd inkluż iż-żejra Greta, insellmula x'illum dik żeffina żejra ġiet hawnhekk tarana. Veru, u l-Mama Carmen ukoll. Mela. Ġifieri ħanikxifhom issa li kienu qed jixtiequ rnexxielek insomma żeffin il kulħadd. Vince, dal-programm aħna jew maħniex assoċjat ħafna ma' tmeninijiet. Jiena ngħidlek id-dritt ma lħaqtux. X'kien is-suċċess tiegħu kulħadd għadu jsemmih sal-lum dal-programm? Ifhimni, naħseb li kien at the right place at the right time. Ġifieri naħseb li kien programm minn grupp ta' żgħażagħ kollha għadna 20 sena dak iż-żmien bl-entużjażmu li nagħmlu xi ħaġa differenti bħal żgħażagħ kollha u konna ħloqna tal-programm. Aħna konna kollha mitħla tat-teatru u tal-mużika, ġifieri, u dak il-teatru l-affarijiet li konna inna nagħmlu forsi ftit snin qabel għadnihom kollha dan il-programm.
Erġa' fakkarni naqra sigla kif kienet smajni hemmhekk tiftakar xi biċċa dek tiftakara. Għalek la tħawdunix, tistaqsunix, aħna jew maħnix. Għalek la tħawdunix, tistaqsunix, aħna jew maħnix. Differenzi tara mill-mod kif intellaw it-television illum għal kif kontu tellaw il-programm dak iż-żmien fit-tmeninijiet. Ifhem, qed titkellem l-apparat dak iż-żmien u kollox ovvjament illum aġġorna ħafna l-affarijiet u Kontu tumu aktar ġifieri biex. bla dubju ġifieri ma kien hemmx dak l-editing li hawn illum cut and paste anke recordings niftakar ġifieri daw is-songs kollha saru on tape. Ġifieri dak iż-żmien. Il-computers ma kienux jeżistu fid-dinja tar-recording. Literalment pellikola ġifieri da. Kollox għandek tape, ħafna mill-affarijiet doqhom real time, differenti. Naħseb li taw ukoll parti ġifieri jien naf jekk ridna nagħmlu dak iż-żmien pereżempju xi ħaġa fast forward daw. Il-fast forward konna nagħmlu aħna bħala atturi, ġifieri kollha niċċaqalqu b'mod li jew slow motion. Mhux b'effett, trid tagħmluha intom. Ma kenniex effetti, ġifieri. U dik il-kanzunetta fakkari li parla. F'din il-gżira f'nofs ta' baħar hemm il-bini wisq famus, oli ferm fih ħafna kmamar, kollu mdawwar u warjus, sewwa f'nofs dal-bini. Kamra hemm il-isbaħnet fejn jiltaqgħu l-onorevoli bil-qima u bir-rispett. Parlament jiddiskutu, jiddeċidu bl-akbar qima u bir-rispett. Proset. X'inhi raġuni biex nikkonklużu għalfejn taħseb li s'issa qatt ma sar programm ieħor bħala aħna jew maħniex f'Malta? Naħseb sa il-verità l-istil tiegħu jisu qatt ma saru ovvjament affarijiet komiċi u forsi affarijiet satiriċi. Ifhimni, tistaqsi għan nies l-oħra, anke aħna stess, naħseb aħna stess, ħafna mill-grupp mbagħad ħloqna l-programm xarabanki ġifieri u xorta konna nagħmlu s-satira, ma l-istil kun differenti, ġifieri jien naħseb ukoll anki jien minn innifsi jekk jista' jkun jekk għamilt ħaġa u mbagħad tipprova tagħmel ħaġa differenti. Ġifieri imma ħadd m'għandujeskludi li jsiru affarijiet oħra. Ħanalqu b'silta oħra minn dan il-programm aħna jew maħniex. Għażel inti issa. Song oħra. Song oħra hija. Għażilha inti. Paolo, amana Paolo, amana Paolo, l-inna l-mattin, ġibtinna l-fidi, tajna d-dawl, għalek għal-festa tijak, f'sakra l-kolba naraw xar, insejnu l-ekspiħit toro, sparan murtali u tal-ubbajt, skużana jekk fil-briju, xieġlida tfaqqa l-emmulaw. Paolo, amana Paolo, amana Paolo. Grazzi Vince Fabri, se ngħaddu għal moment ta' riklami, wara r-riklami għandna l-Elvis ta' Malta, għandna wkoll il-maġija, ibqgħu hemmhekk.